B'investiment ta' 300 miljun euro, iż-żona ta' fejn bħalissa hemm l-ITS se tkun trasformata f'kunċett ġdid għal pajjiżna. Proġett ambizzjuż bl-isem City Center li fih se jinkorpora lukanda bis-suites ta' 6 stilel, residenzi, ċentru kummerċjali tal-ogħla kwalità u oħrajn. Fil-konferenza li fiha ingħataw id-dettalji tal-iffirmar tal-kuntratt bejn il-Gvern u DB Group fil-preżenza tal-Prim Ministru kien ikkonfermat kif dan kien l-akbar investiment minn investitur lokali li qatt sar. Investiment li mistenni joħloq 1500 impjieg. Dan il-proġett se jinkludi żewġ torrijiet, Skybar u l-Hard Rock Hotel, lukanda li se tinkludi 314 kamra u 35 suite tal-ogħla livell. Filwaqt li żewġ torrijiet se jilqgħu 209 residenzi u 5 sularit uffiċini. Kunċett li permezz ta' Multi-Purpose Conference and Concert Hall se jkun jista' jilqa' fih konferenzi, avvenimenti speċjali u artistiċi, tnedija ta' prodotti u spettakli. Kunċett li se jilqa' fih ukoll l-ikbar spa f'pajjiżna, għażla ta' ristoranti rinomati, recording studio u ferm iżjed. F'din il-konferenza, iċ-Chairman ta' DB Group Silvio De Bono spjega l-kunċett li prattikament jinkorpora 3 lukandi f'waħda. Proġett li bħalu Malta qatt m'hawnx b'numru ta' faċilitajiet attrajenti li jiġbdu lejn pajjiżna turisti diversi. Proġett li għall-art tiegħu il-kumpanija qed tħallas l-ogħla ammont li qatt ġie investit. Challenge kbira għalina, imma jiena ma naqtax qalbi. L-importanti li meta naslu l-lukanda tkun suċċess u la tkun suċċess il-lukanda inġibu l-aħjar rati u r-return jiġi għalina u għal-pajjiżna wkoll. L-art in kwistjoni se tingħata l-valur ta' 60 miljun euro għal terminu ta' 99 sena u l-Gvern se jdaħħal madwar 60 miljun euro oħra ma' żmien minn taxxi u dħul ieħor. Il-valur tal-art ġie kkalkulat fuq kalkolu ta' Mixed Use Development li sar mill-kumpanija tal-awditjar indipendenti Deloitte. Mixed Use Development li jfisser li l-prezz tal-użu għal partijiet differenti tal-proġett, l-appartamenti, l-istabilimenti kummerċjali u l-lukanda ġew ikkalkulati separatament. Nemmnu li l-valutazzjoni li ħriġna u konkludejna naħseb huwa fair market value u jirrifletti l-valur reali tal-Mixed Use Development Project li huwa envisaged għal proġett fl-ITS. Il-ftehim jgħid li dan il-proġett għandu jitlesta f'5 snin mill-ħruġ tal-permessi għalkemm il-kumpanija qed timmira li kollox ikun lest fi 3 snin.